Feluq il-250 sena mill-istatwa titolari ta' San Bartilmew fir-raħal ta' Ħalarawr ġie inawgurat il-monument ta' San Bartilmew. Dan sar wara li fl-2019 twaqqaf kumitat bl-isem ta' Da Monument San Bartilmew Gargur biex ikun jista' jsir dan il-monument. L-iskultur Joseph Mikallef intażel mill-kumitat sabiex jaħdem fuq dan il-monument li issa jinsab fil-Pjazza tar-Raħal proprju faċċata tal-Knisja ddedikata lill-istess qaddis. One News tkellem mal-iskultur li spjega l-proċess biex jirnexxielu jasal għar-riżultat aħħari u qal li x-xogħol fuqu madwar sena u nofs. Joseph Mikallef qal li l-pedestall huwa maqsum f'erba' partijiet. Il-parti l-baxxa hija magħmula mit-soklatura, il-bażi hija magħmula bir-rużuni żgħar, fil-pilastru tan-nofs hemm erba' tabelli li jinkludu kwotazzjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' San Bartilmew. Il-parti ta' fuq tissejjaħ l-entablatura li tinqasam fi 3 partijiet. L-iskultur spjegalna il-viżwal u l-għamla li wkoll kienet magħmula bi ħsieb. Meta wieħed jara minn fuq il-pjan tiegħu għandu forma ottagonali u qed magħmul tal-imod li isfel huwa wiesa' u jidjieq gradwalment biex bħal speċi jidderiġi lajn biex tħares lejn l-istatwa. Mikallef qal li l-monument beda jinħadem fil-fabbrika u eventwalment poġġa fil-pjazza. Joseph Mikallef kompla jagħmel l-aħħar xogħol tal-monument fil-pjazza stess. Ħafna mix-xogħol sar fil-post fil-barriera stess minħabba l-kobor ta' din il-ġebla. Ma tisu kif kien hemm jisu 80% minna lest tal-għajnija fuq il-pedestal u tlajt nirfina il-komplement tal-istatwa fuq il-post. Il-festa ta' San Bartilmew se tiġi ċelebrata nhar il-ħadd li ġej.